is-Sibt tat-tieni ġimgħa matul is-sena, sena 2. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 3, versi minn 20 sa 21. F'dak iż-żmien Ġesu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet, hekk li anqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħarġu biex iżommuh għax qalu li tilef moħħu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Il-mulej Ġesu huwa onorat fid-dar tiegħek? Għaliex il-qraba ta' Ġesu kienu iddiżappuntati bih meta huwa beda il-ministeru pubbliku tiegħu. F'okkażjoni minnhom Ġesu irrimarka li l-edewwa tal-bniedem ikunu il-membri tal-familja tiegħu stess. Dan insibuh fl-Evanġelju ta' San Mattew kapitlu 10 vers 36. L-Evanġelju ta' San Mark insibu miktub dwar ir-reazzjoni tal-qraba ta' Ġesu meta huwa mar id-dar, ħarġu iżommuh. Huma bla dubju ħasbu li Ġesu kien iġġennen jew sar reliġjuż fanatiku. Kif seta' wieħed fama tajba minn Nażaret jitlaq is-sena ta' mastru daxxa ta' missieru u jmur isir predikatur? Ġesu rama u ħalla warajh is-sigurtà u l-protezzjoni tal-ħajja kwieta u rispettata qrib il-familja u l-qraba tiegħu. U bla dubju stenna li jkollu oppożizzjoni mill-awtoritajiet Lut. L-oppożizzjoni l-aktar qibsa madankollu tista' tiġi mingħand xi ħadd qrib tagħna, anki saħansitra dawk tal-istess familja tagħna. Ġesu affaċċja oppożizzjoni bl-użu tal-grazzja u b'determinazzjoni li jwettaq ir-rieda tal-missier. U inti lest li tobdil il-mulej u timxi warajh anki jekk in-nies ta' madwarek jopponulek milli tagħmel dan? Mulej, għamel li dejjem impoġġi lilek l-ewwel f'ħajti u nsib il-ferħ tiegħi fl-inwettaq ir-rieda tiegħek akkost ta' kull oppożizzjoni. Marija, om kollok seta', ħalli imħabtek u dik ta' ibnek tikber fija, mod speċjali meta affaċċat mal-kuntrarju u l-persekuzzjoni. Għallimni naġixxi bl-istess mod kif għamiltu intom għal glorja ta' Alla u għal ġid tiegħi. Amen.